Ifimni fl-aħħar inħoss li għandna niċċelebraw il-ġurnata diversità għal kulħadd u qegħdin nuru li we can do it in such a small country and we're very proud of it. It's pride. And I'm not ashamed of what I am. So I'm normal. Doesn't matter, gay, straight. Isiru biex niċċelebraw id-diversità l-imħabba u l-ħajja pratikament is-sena l-Pride. Il-għabna niċċelebraw ovvjament l-achievements tal-inugwaljanza li sar fis-soċjetà Maltija. U kif ukoll qegħdin nqajmu kuxjenza dwar is-saħħa għax għalkemm fil-drittijiet morna qudiem ħafna fejn idħol saħħa baqa' ħafna xi jsir, speċjalment fidħol HIV u aċċess ta' servizz speċjalment tal-persuni ta' transgender. Allura pratikament nagħmlu ċelebrazzjoni biex nagħmlu ċelebrazzjoni ta' diversità ma fl-istess ħin għajmu awareness u nuru wkoll il-persuni li it's safe to be out u li ħafna nies bħalhom dak in-nies li għadhom ma ħarġux qegħdin ngħidhom isma' it's okay. Ħafna nies bħalhom kif qegħdin taraw.